Thank you. Kanta l-okkazzjonetta mala ħankomplu. Proset. U xiridu kantalhom da? Bil-ħatli. Ma kellekx tort. Ma kellekx tort u Mużika, mużika. Li tixtieq kollha tiskitaj minn għandek. Kif ix-xemx bdiet niżla l-issel, ħares kullhom kien ftakart fik, u li nnifsi bdejt nistaqsi, min jaf x'kien għadda minn għalik. Niftakar jien kont ksirtlek qalbek, meta minn nofs lilek warrat, bil-mu f'għajnejk provajt fissilli, iżda l-xejn intgejt għax jintlat, iżda llum jiena erġajt lura għalik, għax naf li int ma kellekx tort, kien jidheb dak li qalu fuqek il-ħbieb, issa naf li ma kellekx tort. Issa jinsejjer il-bord, se jkolli mmur jiena bil-mod, iżda lilek ma ninsa qatt, inħobbok jien nibqa' dejjem, imbik ma lilek qed narak, kien qed ninkwetak, iżda bla issa qed inħoss li nirdoq, saħħti qiegħda tonqos bil-mod, tini jdejk qabel immur, ħalli nħossok għall-aħħar darba, prova kun soda u tibżax, għadek li taħdax, fis-sema nitlob għalik għal dejjem, sakemm intu kol u ħdejja Miħaj kulħadd. għal dejjem. Grazie, signori. Ġabċipa lil Freddie.